Paolo Borċo Oliver fl-14 ottubru li ġej ser jitressa u l-orti kriminali akkużat bir-regolaritajiet fiħlas tal-VAT għal-ek meta kien għet jitkellem fuq il-fos ta' Floriana. U għana li nemnu li l-politika ija servizz lejn d dejjem u kullim kien. Il-kasta Paolo Borċo Oliver ġizvelat il ħatt li jadda. Dak ar stess u għaharab il-mustoqsijiet ta' għan njus, fl-istess ħin li Lorenz Gonzi id-defendiħ u għadda skriva l-istoria ta' Paolo Borċe pa' la storja biex tal-jena. U għallura dal istejjer bla sustanza ta' xej ma jamlu xej ħlif jal-jenaw l-poplu malti. Għalfej kristajti jivaw Paolo, paolo Borċe il l-Prem-ministru? Ta' tħallin nispicċa kjoġ bokkax. Paolo Borċe għamel dak li kellu għamel skont il-liġi u għallura dik mi mistorja assolutament xej. Akkużi simili għal dawk ta' Porċo Livir kienu waslu biex erba tijem għabell elezzjoni ġenerali Heri Vassallo tressa il-qorti b'mandat ta' rest. Dak iż-żmien Heri Vassallo kien il-kap tal-Alternativa Demokratika u kien iħat jindirizza konferenza tal aħbarijiet meta l ġurnalist tal-Partit Nazjonalista Natalino Attart kien staqsa mistoqsijiet l-Heri Vassallo dwar il-kastijaw ftit wara marru l-poluzzija biex jarrestawħ. Here Vassallo iqis l midja Nazjonalista pala parteċipant ewlieni fin-nasba muqżieża kontrih li kienet ilha tinħema ħames xhur sħaħ. Dakinhar il-mezz tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista kienu rapportaw bi priorita l-istorja ta' Here Vassallo.